Somma hija ta' 3,200,300,028 euro. Din kienet is-somma finali illi jinġabret fil-maratona ġbir ta' fondi brisq Puttinu Cares. E kif il-poplu Malti Mawċi reġa' wara l-qalb kbira tiegħu propju fjum il-ġimgħa kbira fejn inġabru aktar minn 3 miljun euro brisq Puttinu Cares. Il-fondi miġbura se jkunu dedikati sabiex tingħata l-għajnuna il-pazjenti Maltin Mawċin illi jkollhom bżonn imorru fl-isptarijiet tal-kura fl-Ingilterra. Sa 20 sena ilu daw kollha illi kienu jeħtieġu l-kura kellhom jerfgħu il-pis waħedhom. Sakemm Puttinu għarraf il-bżonn illi dawn il-familji jirċievu s-sapport illi tant ikollhom bżonn. Matul is-sena huma madwar 90 il-pazjenti li jkunu jeħtieġu l-bżonn illi jitilgħu l-Ingilterra għal kura kull xahar. Puttinu ikollu 20 appartament biżwik l-isptar ta' Royal Marsden f'Sutton u anka f'Russell Square. 10 minuti mixi mill-isptar ta' Great Ormond Street. Puttinu kienet bdiet taħdem ma' tfal morda bil-kanċer u matul is-snin inħass il-bżonn illi l-għajnuna ta' Puttinu jinfetaħ ukoll għall-adulti. Intant kien rekord in-numru ta' parteċipanti li jimxew madwar 20 km fil-mixja ta' Puttinu illi saret fil-lejl ta' ħamis ix-xirka. Dan hekk kif aktar minn 10,000 persuna parteċipaw fil-mixja illi bdiet fil-Mellieħa u rati tmiem tagħha fil-Furjana.